Action for Breast Cancer, Aurora Support Service, Europa Donna Malta, Hospice Malta, Carl Vella Foundation, Lumiere Support Group, Malta Community Chest Fund, Malta Health Network, Malta Cancer Awareness Group, The Ostomy Club u Puttino Cares inaqdu biex jiffurmaw il-Pjattaforma Nazzjonali tal-Kanċer. Lan ta' din il-pjattaforma u li laqdiet li kienu jaħdmu kollha rashom jikkolaboraw flimkien fis-servizzi tagħhom fil-ġlida kontra l-kanċer. Il-President Mary Louise Colero Preca qalet li dan huwa l-pass li jmiss fil-mixja l-maturità fil-qasam soċjali. Is-sens ta' għaqda li hemm bejn l-organizzazzjoni taħdax b'kollox u din-l-għaqda fil-waqt li se tibqa' iżomm il-laqdiet flimkien imma kulħadd bl-identità u l-integrità tiegħu se tkun tista' toffri allura servizz iktar olistiku, se nkunu kapaċi wkoll nagħtu servizzi iktar effiċjenti u effettivi, imma wkoll se nkunu qegħdin nagħtu valur ħafna akbar għall flus li niġbru mill-Maltin biex ngħinu n-nies li qed jiġġieldu l-marda tal-kanċer. Il-President komplet tajt li fuq suġġerimenti tal-għaqdiet stess se jsir kalendarju tal-avvenimenti kollha marbuta mal-kanċer. Qalet li dan jassigura li jkun hemm koordinazzjoni fid-dati u bekk ma jkunx hemm ħela ta' riżorsi. Fit-tnedija tal-Pjattaforma Nazzjonali tal-Kanċer ġie varat ukoll ktejjeb l-informazzjoni u dettalji ta' kuntatt ta' kull għaqda. Il-President Colero Preca qalet li dan il-ktejjeb huwa punt ta' referenza għal persuni li jkollhom bżonn l-għajnuna u l-appoġġ ta' dawn l-qdiet. Il-President fakret li ċifri tal-Eurostat juru li f'Malta kull sena jkun hawn iktar minn 300 mara li jkollha kanċer tas-sider, iżjed minn 140 raġel u 70 mara li jmirdu b'kanċer fil-pulmun, 160 raġel b'kanċer fil-prostata u iżjed minn 200 persuna b'kanċer fil-musrana l-kbira. Qalet li madankollu wieħed irid iħares lejn il-futur b'kuraġġ u tama minħabba li x-xjenza tagħmel passi l qudiem u iżjed nies qed ifiqu mill-kanċer.